Għal dawn l-aħħar sena u nofs fil-Palazz ta' San Anton kien għaddej xogħol ta' restawr, xogħol li parti minnu diġà tlesta, ieħor jinsab għaddej fil-waqt li hemm xogħol li għadu se jsir. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca qalet li dan ix-xogħol qed isir mal-Heritage Malta, is-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali u l-Engineering Resources Limited. Ir-restawr huwa wieħed estensiv. Il-post fejn fl-antik kienu l-istalel ta' żwiemel u li sa ftit ta' snin ilu kien jintuża bħala maħżen se jinbidel f'sala multipurpose. Il-perit William Soler spjega kif dan huwa post antik ħafna li jgawdi minn arkati mill-isbaħ. Restawraw ukoll jiġifieri l-ħetan internament minn barra wkoll l-injam kollu jiġifieri sentuha ħajja li dan huwa patrimonju nazzjonali u se jżid jiġifieri biex ngħidlek l-standing tal-palazz. Xogħol ieħor li diġà sar fil-palazz huwa dak ta' rinnovar tal-kċina li saret fuq il-ġebla, inkixfu l-ħnejja u saret bidla fl-appliances. Barra minn hekk l-uffiċini li kien hemm fl-istess binja ġew trasferiti għal pjan terran u posthom se jinbidel fi kmamar statali. Dan bilan li l-palazz jieħu lura iktar ħajja u jkollu aktar spazju ta' storja filwaqt li jtejjeb l-esperjenza ġala darba l-post jinfetaħ għal pubbliku. Fost dawn se jkun hemm il-librerija li se tkun waħda fuq stil kolonjali binjam rik. Hemm ukoll dik li se tissejjaħ il-pool room li fiha se jkun hemm mejda tal-biljard kbira kif ukoll affarijiet marbuta mal-istorja tal-palazz. Kamra oħra hija l-Grand Salon, kamra li fija se jkun hemm murali li jirrappreżentaw il-ġonna ta' San Anton. Id-direttur kreattiv Keith Pillow spjega l-kunċett li qed jintuża fid-disinjar ta' dawn il-kmamar. L-esperjenza li eventwalment iddisinjajna hija li kull kamra għalkemm għandha rispettajna l-epoka ta' meta nbniet u qed nieħdu consideration ukoll l-użu tagħha llum tagħmel sens fil-kuntest kollu globali tal-palazz. Kamra oħra li tifforma parti mill-kmamar statali hija dik tal-mużika li x-xogħol fiha huwa diġà lest. Dawn ix-xogħlijiet kollha qed iwasslu biex il-Palazz ta' San Anton, wirt storiku uniku, jinżamm fl-istat li jixraqlu.